Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici ħabbar 7 proġetti ta' restawr ta' oġġetti ta' wirt patrimonjali fil-knejjes b'investiment ta' €90,000 b'iskema li qed titmexxa mill-Kunsill Malti għall-Arti f'kollaborazzjoni mad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni. Il-fond kien miftuħ għal organizzazzjonijiet kulturali u volontarji li għandhom bżonn appoġġ għall konservazzjoni ta' artifatti immobbli li jaqgħu taħt id-definizzjoni ta' wirt kulturali li skont l-Att tal-Wirt Kulturali ta' Malta ilu jeżisti għal 50 sena jew aktar. Dan jinkludi proprjetà kulturali immobbli interna u esterna bħal altari, dekor arkitettoniku, xogħlijiet tal-arti u dekorazzjonijiet fost oħrajn. Il-Ministru Bonnici spjega li permezz ta' dawn l-iskemi u inizjattivi l-infrastruttura kulturali tagħna qed tkompli tissaħħab mekkaniżmu aktar robust li jissalvagwardja l-iżvilupp dinamiku tal-elementi kollha kulturali u reliġjużi li huma parti importanti mill-wirt tagħna bħala ġens Malti. Is-7 proġetti li kwalifikaw biex jiġu restawrati huma l-artali fil-Knisja l-Qadima tal-Parroċċa ta' San Ġiljan u tal-Kappella ta' Sant'Anna fil-Knisja tal-Ġeżwiti il-Belt, pittura tal-Assunta tas-Soċjetà Storiku-Kulturali fil-Birigu, pittura tal-Immakulata tal-Fondazzjoni Patrimonju Siġġiewi, arloġġ fil-Knisja ta' San Pawl f'Birkirkara, il-bibien li jinsabu fuq il-faċċata tal-Knisja tal-Aqda Mużikali Sant'Andrija ta' Ħalluqa u l-bradella tal-istatwa ta' San Lawrenz tal-Fondazzjoni Wirt Kulturali Vittorjosa. Il-Ministru Bonnici ħabbar ukoll it-tnedija tal-iskema ta' finanzjament ta' restawr għall-artifatti mobbli amministrata f'kollaborazzjoni mas-Sovrintendenza għall-Wirt Kulturali b'investiment ta' €85,000 oħra. Minn din l-iskema se jibbenefikaw applikanti li għandhom bżonn jirrestawraw affarijiet mobbli fil-knejjes u miftuħa l-organizzazzjonijiet volontarji b'kollaborazzjoni mal-Knisja Parrokjali. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema fetħu 2 stess u jgħalqu fit-2 ta' Lulju li ġej. Għal aktar informazzjoni wieħed għandu jżur is-sit uffiċjali tal-Kunsill Malti għall-Arti artscouncil.mt.